x'inhuma l-aħħar aġġornamenti li għandkom f'dan l-istadju dwar il-monkeypox? So tajb u għet li il-monkeypox mhuwiex virus ġdid. Konna nafu li da jeżisti u jitiġi trasmess l-iżjed fl-Afrika ċentrali u fl-Afrika tal-Punent. L-ispeċi ta' virus li qed naraw bħalissa fl-Ewropa u fl-Amerika, North America infatti, huwa tal-West Africa, ġifieri huwa anqas sever minn ta' Central Africa. I think dak huwa punt importanti. F'Malta ma kenniex każijiet s'issa u qed naraw jinxteret fl-Ewropa. Ta' min jgħid ukoll li l-virus ma jidhirx li qed jikkawża mwiet. Il-virus peress li ġej minn West Africa nafu li huwa anqas sever minn dak komparat ma' Central Africa. U ovvjament wieħed qed isegwi l-affarijiet bir-reqqa waqt li jipprepara għal xi każijiet li jista' jkollna Malta. Fil-fatt rapporti qed jgħidu li kien hemm jirriżultaw l-ewwel każ f'Malta jew każi f'Malta. Inti qed tgħidli li le, x'inhi l-verità? Li nista' ngħid jiena li m'iniex informat li kellna xi każijiet Malta. Issa nippretendi li jekk kellna każijiet Malta, speċjalment jekk daħal l-isptar inkun ovvjament naf bih jiena għax peress li immexxu is-sala tal-mart li jittieħed. Kemm jista' jkun allarmanti, x'allarm jista' jkun hemm jekk Alla ħares qatt jinqala l-ewwel każ f'Malta, kemm tista' tkun allarmanti l-ħaġa di ħadd tkun terġa' xena ta' oħra bħal tal-xeni kbar bħalma kienu tal-pandemija, tal-COVID, jew xi ħaġa aktar leġġera x'inhi kif qegħdin. Jekk inħarsu x'qed jiġri fl-Ewropa bħalissa, ma kien hemm l-ebda każ ta' mwiet rapportat li ġara minħabba il-monkeypox fl-Ewropa. Li dik xi ħaġa li ovvjament aħna nħarsu lejha b'mod pożittiv. Ħaġa oħra wkoll ta' min jinnota li l-maġġoranza tal-pazjenti li hemm fl-Ewropa li għandhom monkeypox qed jiġu trattati barra mill-isptar. Jiġifieri komplikazzjonijiet kbar ma jidhirx li qed ikun hemm. Definitely mhux sissa l-inqas mhux qed ikun hemm każijiet bħalma kellna tal-COVID fejn kellna komplikazzjonijiet tal-sistema respiratorja tan-nifs ġifieri, dawn mhux qed iseħħu u ma nippretendux u ma nistennewx li jseħħu f'monkeypox. U allura meta nikkomparaw dawn huwa virus differenti kompletament, il-monkeypox u l-COVID, meta nikkomparawhom flimkien jidher sissa għall-inqas li m'għandniex għalfejn ninkwetaw daqstant minnaħa ta' mortalità ta' mwiet ġifieri u ta' kemm il-marda fiha nnifisha hija severa. Meta tagħmel referenza għall-Ewropa, l-informazzjoni li għandkom s'issa mill-Ewropa, għaliex fl-Afrika affettwat mod ieħor, forsi ddebbol ix-xaruħa sakemm imxiet lejn l-Ewropa, x'ġara? Mistoqsija tajba, ġifieri dan ġifieri aħna konna nafu li dal-virus snin twal ilu li nafu li jeżisti. Biss ix-xena hija differenti minn tas-soltu għalfejn għax il-każijiet ta' monkeypox li kien ikollna qabel fl-Ewropa kienu kollha relatati ma' vjaġġi li saru mill-individwu fl-Afrika, f'posti differenti tal-Afrika. Li qed jiġri differenti bħalissa hija li qed ikun hemm local transmission fl-Ewropa stess, jiġifieri xi ħadd li kellu il-monkeypox li qed jitrasmetti fl-Ewropa stess. Dik hija kompletament differenti milli jiġri s-soltu. Issa għalfejn ġara hekk ma nistgħux ngħidu bl-eżatt għalissa hemm diversi teoriji jista' jkun il-virus inbidel li ma jidhirx li il-virus jinbidel daqs tal-COVID biex nerġa' nqabbad mal-COVID għax huma il-ġenetika tagħhom hija kompletament differenti. Fejn il-COVID jinbidel ħafna u allura l-vaċċini differenti, boosters, etc. Il-monkeypox huwa il-ġenetika tiegħu hija differenti ma jinbidilx daqstant. Jista' jkun li ġraw ċertu affarijiet li meta taqgħadhom kollha flimkien isma' saret kombinazzjoni kbira li dal-virus sab minn fejn għandu jidħol u jiġi trasmess iżjed faċli. Imma
Ma nafux għalfej għadhom qed isiru ħafna studji bħalissa u ma nafux għalfej qed jiġi trasmess b'dan il-mod.